minnaħa tal-Medsek, aħna kull wara kull eżami, l-eżaminaturi jiktbu r-rapport. Issa, ir-rapport huwa pubbliku u jgħaddi wkoll ġifieri kemm fl-iskejjel, kemm lill-studenti ġifieri, u sta għalihom ġifieri biex jieħdu azzjoni fuq il-kummenti li kitbu l-eżaminaturi. Alla volja ħafna drabi kun tard wiz, fis-sens. Il-biċċa aħna tagħna l-istudenti tagħna huma tal-Form 5, jiġifieri meta kif qed jgħid il-problema mhijiex fl-aħħar tas-sena. Pereżempju, hija interessanti ir-rapport tal-Ingliż. Semma li numru ta' tfal ma kinux kapaċi jiktbu ittra fil-format li nafuha kif suppost. Formali. Qabdu kitbuha hekk. Hemm problema ġifieri SMS language. Iva, ma dawn fil-klassi qed jingħataw it-taħriġ jekk qed jippreparawhom. Illum għandna l-faċilità tal-internet, l-internet iżammuha ħafna affarijiet, però għandek il-faċilità li llum ir-riċerka jekk tagħmel riċerka dwar kif tikteb ittra qiegħed quddiemek il-ħin kollu. Jiġifieri ma nistax nifhem allura kif għandek studenti li qed jagħmlu dawn l-iżbalji li huma kardinali meta inti għaddej bit-tagħlim tiegħek fil-klassi u hija xi ħaġa bażika li qed titgħallem, jiġifieri mhux qed ngħidu out of the blue inti sibt eżami ma' wiċċek qed tipprepara informazzjoni għalik għandek il-ġenituri li forsi jassistuk id-dar. Il-mistoqsija tiegħi għax anke mill-primarja dawn jibdew kif jiktbu ittra, kif jagħmlu riċetta, kif jiktbu dialogu, kif jinterpretaw stampi u jagħmlu forma ta' kompożizzjoni. Jiġifieri imma l-ħin biżżejjed biex jagħmlu dawn qed ikollhom għax jiena niftakar li qabel kien ikollna iktar naħseb ħanieħdu fi żmienna kien ikollna iktar prattika f'komponimenti, illum ikollok darba kull xahar forsi komponiment. Kella tittoqgħod inti miegħu bħala ġenitur u tġalli t-tifel darba fil-ġimgħa almenu jikteb komponiment. Kemm hija essenzjali qed nitfgħu iktar weight fuq il-ġenituri llum il-ġurnata bl-istudju li qed isir qed jingħataw ftit minn kollox fil-klassi? Jien nista' nitkellem mill-lat ta' mill-perspettiva ta' ġenitur, speċi żewġ titfal tiegħi wieħed għadu kemm spiċċa mis-sekondarja u ieħor qiegħed f'nofs is-sekondarja. Jiena meta nħares lejn l-edukazzjoni li ħadu fil-primarja, pjaċir, daw għamlu affarijiet ħafna iktar kreattivi, ħafna iktar interessanti frankament milli konna nagħmlu aħna. Jien inħares lejn l-edukazzjoni li qed jieħdu tfal tagħna għall-menu tiegħi, imma naf għax immur ħafna skejl, b'rakkont fi skola, pereżempju sekondarja, naf li jagħmlu ħafna affarijiet interessanti. Jien naħseb li insemmejt l-internet, Pablo. L-internet veru qed joffri opportunitajiet straordinarji fejn tidħol il-lingwa. Illum m'għandek xabtit taqra dil-istorja, dal-istil ma jogħġbokx, idħol fuq l-internet, aqra dwar l-sport, aqra dwar jinnaf dwar il-moda, aqra dwar li trid. Li trid għal dal-istil li huwa aktar kreattiv, il-ħin. Għax ħafna drabi hemm ħafna suġġetti nara li t-tfal għandhom ħafna suġġetti u mhux qed jiffukaw. Jien però naħseb le, ma nħoss daqshekk li hemm problema li l-istudenti mhux qed jiffukaw. Jien naħseb pereżempju qed tingħata ħafna iktar qed isir ħafna iktar investiment, pereżempju fil-kreattività ta' tfal. Però probabbilment fis-sekondarja iktar ma tersaq lej l-eżami ta' ċess dejjem tonqos għaliex għandek ħafna tensjoni bl-eżami, imma it-tfal tad-dinja kollha jagħmlu l-eżamijiet, anki t-tfal Ċiniżi jagħmlu l-eżamijiet u jmorru aħjar minna u donnom jitgħallmu iżjed minna. Jien inħoss illi mhux qed ngħid li m'hemmx noqasijiet fis-sistema edukattiva, ovvjament hemm f'kull sistema, imma jien inħoss li r-responsabbiltà qed issir tagħna lkoll. Jiġifieri qed issir tax-xandir, qed issir tal-ġenituri tagħna l-ġenituri, pereżempju semmejna l-qari. Jekk ma jkollok ġenituri imma li jissapportjawk it-tfal ħajbatu. Ċertament, jiġifieri jien nemmen ħafna, di mhix regola, imma jien nħares lejn nies li naf, lejn nafusa. Allura tkun l-iskola li tipprovdi dawn is-servizzi li tfal pereżempju. Jien naħseb l-iskola ma tistax tagħmel mirakli waħedha. Nibqgħu b'mixed abilities, imma xorta naħseb jiena f'ċertu ħinijiet tal-lezzjoni ma jistax ikun li jkollok min qed imexxi ħafna u jiġri u min għandu lura xi ħadd ħajbati minnhom ma tħossux li. Le, ma jkun hemm meta jkollok klassi fejn għandek abilitajiet imħaltin, ikollok programmi differenti għaddejn fl-istess ħin. Naturalment, mhux l-iskel kollha u l-għalima kollha huma ppreparati għal din il-bidla kbira li saret, imma bil-mod il-mod għandna l-għalima li verament qed jaħdmu. Però jekk tmur mbagħad tmur id-dar, jekk it-tifla mbagħad tmur id-dar u ħadd ma jaqra, m'hemmx kotba, hemm kultura kontra l-iskola u kontra l-qari, kif tippretendi mbagħad illi l-iskola mbagħad tagħmel mirakli? Ġifier mill-iskola titkompli għad-dar.
hemm dal-element li għadu kemm semma Dr. Grima li forsi l-istudent qed jgħid u iva issa is-sistema edukattiva timbuttani waħedha. Ma ddejx minn hawn ngħaddi minn hemmhekk, ma ddejx mill-bib ngħaddi mit-tieqa. Ma sibx junior college ħafna mill-mentalità hija li allura mbagħad iwa jifdal l-MCAS, fil-każ nidħol l-MCAS. Ġifieri tħossu li hemm din il-mentalità li b'xi mod jew ieħor jiena ta' 16 sena se jkolli l-flus fil-but għaliex ħannina tal-istipendju u allura jiġri li jrid. It-toroq għal-talim dejjem iridu jkunu miftuħa, jiġifieri, u hija tajjeb jiġifieri l-istudenti tagħna għandhom diversi toroq fejn jista' jmorru. Però jiġifieri jridu jżommu f'moħħhom li m'hemm l-ebda triq faċli. U naħseb din hija probabbilment il-perspettiva ta' ħafna illi u iva minn hawnhekk m'għaddejx issa ngħaddi x'imkien ieħor u noħodha easy. Fir-realtà llum dal-ħiliet bażiċi jridu jkunu hemmhekk matul is-snin kollha li titgħallem, ma jistax ma jkollokx ma tkunx kapaċi tikteb itra llum, ma jistax ma tkunx kapaċi u ikollok ċertu know-how tal-lingwa Ingliża. U anki jekk xi ħadd jiddeċidi li jaqaf jitgħallem imur skola, għada petada sa jmur fuq fid-dinja tax-xogħol u sa jkollu bżonnhom. Jiġifieri b'xi mod l-istudenti jridu jirrealizzaw li għandhom bżonn dal-ħiliet. Kemm biex forsi għada petada jiktbu email jew jikkomunikaw mal-klijenti tagħhom. Imma hemm it-twissija hemmhekk qiegħda jiġifieri mill-eżaminaturi tagħna li huma l-esperti fis-suġġett u kif qegħdin ngħidu jiġifieri sena wara sena qegħdin jgħidu fuq dal-punt isma' hemm bżonn. Imma ma tħoss li ħanagħmel forsi mistoqsija antipatika fis-sens illi għax inti l-ewwel semmejt in-numri, hemm ħafna li qed jgħaddu, hemm oħrajn li mhux qegħdin jgħaddu. Ma tħoss li xi kultant anke il-marki forsi l-livell fejn tagħmlu l-marka medja li wieħed irid jgħaddi minnha qiegħda titbaxxa biex iktar tfal jirnexxu dan jista' jkun ta' detriment meta jiġu biex il-qudiem imbagħad jikomplu bl-istudji tagħhom għax mhux qed ilaħqu wkoll forsi mal-livelli meta nqabbluhom ma' tfal Ewropej. Qabel semmejt in-numri biex nuri isma' hemm min qed imur tajjeb biex ma npinġux xi stampa isma' qegħdin kollox ħażin ta' imma le, ma naqbilx miegħek li il-pass mark nsemmuha l-pass mark imbaxxu ħalli. Provajt nużak l bil-Malti. Imma anzi, kemm issa jkun jiġifieri aħna bejwet ieħor kif qatt inżommu l-istess numri ta' perċentwali, jiġifieri plus li l-eżaminaturi tagħna kif nerġa' ngħid huma esperti fis-suġġett, esperti jiġifieri mhux bil-fors huma nies tal-università magħluqin f'xi uffiċċju jew ħaġa, imma huma għalliema stess, jiġifieri li jafu l-livell ta' xi din nippretendu. Sena wara sena jiġifieri jagħmlu karta bejn wieħed u ieħor tal-istess livell. Ma biex noħodha bil-kontra, jekk studenti jibdew morru ħafna ħjar minn numri li kien issa. Allura il-bar ħatitlek tar il fuq. Ifhimni, inti meta speċjalment għandek da suġġetti l-kbar, għanet fuq 4,000 li semmejna ġifieri fir-rapport tagħkom, inti għandek il-firxa kbira tal-istudenti kollha, ġifieri inti għanġib l-eżempju f'sena ma jitwillitx kulħadd twil jew kulħadd qasir imma għandek l-abiltajiet kollha. Jiġifieri dejjem sa jkollok bejn wieħed ieħor l-istess numru ta' nies numru li jmorru tajjeb inqas tajjeb. Signor, grazzi ħafna li kontu magħna, diskussjoni interessanti li ma taqaf qatta li xtant għandek fatturi differenti li forsi rridu nżommu qudiem għajnejna li huwa pjuttost vast bħala suġġett. Grazzi ħafna li kontu magħna, nawguralkom ukoll komplement tal-ġurnata tajba. Minn hawnhekk Pablo ser nagħmlu waqfa qasira wara kif għednilkom ħankomplu b'aktar mistednin fost l-oħrajn ser nkun din niddiskutu wkoll il-ftehim bejn il-Gvern u l-Knisja illi ġie ffirmat propju l-bieraħ.